Victor Calvania huwa brain dead, nitolbu lil Mulej jilqgħu fih danu. Kliem Carmen Calvania mart it-tabib u ċermen tal-Fondazzjoni Puttinu Kers dan wara testijiet tal-MRI li sarulu jumejn wara l-inċident atleta li għadda fil-qawra fejn intlaqat minn vettura. Carmen spjegat li għaldaqstant se jitwaqqaf kull forma ta' trattament mediku li qed jingħata wara li kien iddikjarat li baqa' f'qada kritika fit-taqsima tal-kura intensiva. Appell għat-talb ukoll wasal mingħand Francesca bint Victor illi fuq il-medja soċjali kitbet li tinsab qalba maqsuma għalkemm riedet tibqa' tittama sal-aħħar. Sa minn xħin sar magħruf li seħ l-inċident eluf ta' Maltin u Awċin kitbu messaġġi ta' kuraġġ u talb għal fejqan ta' malajr tat-tabib Calvania illi jiddeskrivuh bħala eroj li salva diversi tfal mill-marda ereda tal-kanċer. Fil-fatt, huwa kien l-ewwel konsulent Malti li ħsieb il-kura tal-kanċer fuq it-tfal brata ta' fejqan ta' 80%.